Żewġ żgħażagħ Maltin se jirrappreżentaw lil Malta bħala delegati uffiċjali għaż-żgħażagħ fil-Commonwealth Youth Forum li se jittella l-ġimgħa d-dieħla fir-Renju Unit. Dan wara li l-ħidma speċjali tagħhom fis-soċjetà Maltija u Għawċija ġiet rikonoxxuta hekk kif ġew magħżula bħala parti mill-Queen's Young Leaders għas-sena 2017. One News tkellem ma' Aman Borġ, żagħżugħ Għawċi li flimkien ma' Sara Eżabe jinsabu Londra sabiex jieħdu sehem f'dawn il-konferenzi imqasmin tul 3 ijiem. Aman spjega x-xogħol li huwa għamel u li b'riżultat tiegħu intgħażel biex jirrappreżenta lil pajjiżu. Bħala President tal-ewwel għaqda LGBT ġewwa Għawdex il-ħidma tmur fuq diversi servizzi, fuq diversi programmi li noffru kemm għal żgħażagħ, adulti u anke edukazzjoni fuq l-inklusività u diversità ġewwa l-Gżira Għawċija. Qal li t-temi tal-inklusività u diversità se jkunu fuq nett tal-aġenda. Temi li se jkunu qed jiddiskussi huma il-fairness, sustainability, peace and prosperity fuq l-aspett ukoll taż-żgħażagħ fuq l-aspett Malta u żagħżugħ Malti li għandu dak il-vantaġġ li huwa żagħżugħ Ewropew, però wkoll huwa żagħżugħ tal-Commonwealth. U nibbiġġaw dawn iż-żewġ aspetti differenti fuq il-platform tal-Commonwealth dejjem grazzi għall-inklusività u d-diversità li jiena u Sara se nkunu qegħdin nqajmu ġewwa l-Assembleja. Aman sostna li huwa unur li se jirrappreżenta lil Malta f'dan l-avveniment importanti. Huwa ta' onur li tkun mażur u ta' onur aktar li l-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ għandu dik il-plattaforma li jkun hemm kollaborazzjoni bejn 3 entitajiet differenti dejjem li titla tirrappreżenta l-Malta huwa ta' onur għaliex Għawċi jiena Malti. Dan l-avveniment ser isir bejn 15 u 18 ta' April bir-rappreżentanti żgħażagħ jiltaqgħu mal-uffiċjali għolja tal-pajjiżi tal-Commonwealth fosthom il-Prim Ministru Joseph Muscat.